silġ moqli. Tgħidu li ħawadna nifhem. Aħseb warek ngħidilkom sultan mislub. Tisgarra vera? Mhux suppost. Ma tagħmel sens. Meta fil-ġrajja tal-Ingilterra fis-seklu 17 wara li kien hemm gwerra ċivili, il-Parlament tella lill-Sultan Karlu l-Ewwel ġuri u nstabħati ta' tradiment u tawh il-pjena kapitali. Għatawlu rasu. U dik il-ġrajja għadha tissemma sal-lum. Ġrajja skandaluża, ġrajja li bit-taqlib kollu li kien hemm, le, mhux suppost illi sultan, illi persuna irjali tiġi trattatek. Aħseb wara Sidna Ġesu Kristu, illi hawnhekk evidentament għax l-istorja ta' ħajtu nafuha. Il-nies qrib tiegħu irrapportaw ħallewna dokumenti affidabbli illi juruna illi Ġesu għex ħajja perfetta, ħajja immakulata, u stess qal illi jiena dejjem nagħmel ir-rieda ta' missieri u spiċċa biex kien mislub. Xi ħaġa illi ma tagħmel sens. Però l-istess Vanġelu jispjegalna illi iva avveniment illi idarras, avveniment illi mhux suppost ġara. Imma attwalment ġara. U ġara biskop. Ġara biskop. Infatti, Iżajja l-profeta miet ta' snin qabel ma seħħ dak li qrajna dalodu. Qal b'mod ċar u tont meta qed jiddeskrivi l-Kalvarju qabel ma ġara, jgħidilna li kienet ir-rieda tal-mulej illi jisħu edu fil-għali. Ġifi kienet il-volontà ta' Alla l-missier illi Ġesu jispiċċa kif attwalment spiċċa. Però hawnhekk allura tqum mistoqsija oħra. Mistoqsija dwar il-ġustizzja tal-Alla. Alla jikkastiga lil minu innoċenti? Tagħmel sens din? Alla li Abram qallu jaqgħu l-imħallef tas-sema u l-art ma jagħmilx is-sewwa u f'qalbna nafu li Alla dejjem jagħmel is-sewwa u ma jistax ma jagħmilx is-sewwa. Għax huwa ġust u rett u għaddis femilu kollu. Allura kif jista' jkun li l-uniku bniedem li jgħix ħajja perfetta jispiċċa biex ikun mislub? Alla jikkastiga lill-innoċenti barra minna dal-ħsieb. Ġesu aġixxa bħala rappreżentant tagħna. U nnifsu ried u kien lest illi joffri lu nnifsu propjament biex jeħles in-niesu minn taħt il-madmat tad-dnub u jagħmilhom eredi tal-ħajja eterna. Ġifieri hawnhekk naraw kif Alla Trinità, 3 persuni illi ħadmu bejniethom il-fidwa tagħna. Il-missier iddigrita iddeċida illi għandu jkun hemm il-fidwa li ben ħadimha għalina fuq il-Kalvarju u l-Ispiritu Santu iwassal lilna u jagħmel lilna tagħna. U allura dawn din il-ġrajja li rajna dalodu, ġrajja li ovvjament ilna nafuha mill-żorija tagħna, hija familjara ħafna u frattant huwa xieraq li aħna nirriflettu u nimmeditaw. Hawnhekk jgħidilna li kif ġew f'post jismu l-Golgota, dal-post ifisser post il-qorrija. Ma nafux fejn hu dal-post. F'Ġerusalem, naf li huwa barra minn Ġerusalem, però Ġerusalem għamlet sekli kbar taħt il-ħakma Musulmana. Postijiet jekk illum tmur pellegrinaġġ. U jgħidulek hawnhekk fejn twieled Ġesu, hawnhekk fejn mar tixtakana u hawnhekk fejn il-qabar tiegħu. Ma nafux. Għaliex tant kien hemm taqlib f'2000 sena, però kien hemm dal-post u ħaġa oħra. Aħna ngħidu l-għolja tal-Kalvarju.
imkien fil-Bibja ma issejħilha għolja. Neħħuha minn raskom ġifieri. Setat kienet imma l-Bibja qatt ma tgħid li kienet għolja. Kien post barra minn Ġerusalemm fejn kienu jsiru l-eżekuzzjonijiet, fejn il-kriminali kienu jinqatlu. U kienet infatti avveniment da regolari, kienu hemm nies illi ikunu msalbin hemmhekk. Il-Golgota, Gulgalta bil-Aramajk, bil-lingwa li jitkellem Ġesu man-nies l-Aramajk, Gulgalta, li tfisser post il-qorrija. Il-post fejn qorrija hija din, però wara li tkun ilha fil-qabar sentej jew iżjed, allura tkun għadam biss, dik hija l-qorrija, il-kranju. Jista' jkun il-post kien jixbaħ min jaf. Il-kelma kalvarju ġejja mill-Latin kalvarja, li tfisser l-istess ħaġa. Kalvarja, il-kranju. Dak huwa l-post fejn Ġesu rad ruħu għalina. Il-post naġanajt ma nafux fejnu, kieku nafu fejnu żgur li jiddawwar f'post ta' idolatrija. Aħna għandna dik il-ħabta li flok ma inqimu lill-Alla l-ħaj inqimu oġġetti. Jew inqimu nies oħra bħalna. Alla jaf x'inhu jagħmel fil-providenza tiegħu ir-rakkont qiegħed għandna biex nemnuh għal barka tagħna nfusna u daqshekk għandu jkun biżżejjed. Il-Kalvarju fiċ-ċert kien post ta' ġudizzju, ta' kundanna u ta' mewt. Kien il-post fejn il-bniedem itemm ħajtu. Il-waqa ta' Adam fit-tnub, meta Adam irribella kontra l-ħallieq u għamel fattieħ, Adam bl-azzjoni tiegħu ġab il-mewt. Kristu issa bl-obbedjenza tiegħu ġabilna l-ħajja. Għandna Adam u Kristu illi imqegħdin f'kuntrast ma' xulxin. Wieħed ġab il-ħtija, l-ieħor ġab il-ġustifikazzjoni. Wieħed ġab l-apostasija minn Alla, Kristu ġabilna ir-rikonċiljazzjoni mal-Alla. Wieħed ġab il-mewt, l-ieħor ġab il-ħajja. Rumani 5 jgħidilna għax hekk bl-offiża ta' wieħed ġifieri ta' Adam, il-mewt saltnet permezz ta' dak il-wieħed bil-wis iżjed dawk li jirċievu l-abbondanza tal-grazzja u tal-għotja tal-ġustizzja se jisaltnu fil-ħajja permezz tal-wieħed Ġesu Kristu. Ġesu mdender fuq is-salib x'kisbilna? Kisbilna l-abbondanza tal-grazzja. Alla issa seta' jurina il-kurrent qawwi tal-imħabba tiegħu lejna. U wkoll l-għotja tal-ġustizzja illi aħna issa ninsabu sewwa mal-Alla. Imlubsin bil-libsa bajda tal-perfezzjoni li Kristu għex matul ħajtu kollha. Ġesu imdendel mas-salib, ir-rakkont ikompli jgħid li mbagħad tawh jixrob imbit imħallat bil-marrara, imma malli daqu ma rridx jixrob. Dik kienet prattika komuni fejn dawn in-nies ikkundannati għal mewt biex ma isofrux jagħtuhom din ix-xarba narkotika biex tmewwet is-sensi tagħhom u għall-inqas l-aħħar mumenti ta' ħajjithom ikunu taħt dan il-sedattiv. Ġesu rrifjuta aktar tard se jgħid laċ. Imma din il-xarba Ġesu rrifjuta il għaliex ried illi s-sapporti d-batija kollha konxjament u volontarjament. U rridkom tifhmu illi Ġesu għadda minn din l-esperjenza traumatika tal-passjoni volontarjament. Tiftakru x'qal, jien huwa r-rajt tajjeb, ir-rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Ġesu irċieva kmandament mingħand il-missier, però dak kien il-kmandament li Ġesu ħaddan b'volontà ferriħa. Għal-ferħ li kien hemm quddiem għax kien jaf li bil-mewta tiegħu x'kien ħajikseb, x'kien jottieni għalih innifsu glorja u għalina salvazzjoni eterna.
Kalvinu fuq dil-ħaġa li Ġesu ma rridx jixrob. Jgħid ma rridx jixrob għax kellu jixrob it-tazza lil missier tagħ sal-qiegħnet. Dik it-tazza xroba. Fil-Getsemani tkexkex minna, vera, u qal bissirek jista' jkun warraba dit-tazza minni. Imma mhux dak li rrid jien. Ġesu xoroba sal-qiegħ l-għada b'talla kontrina meta nitkellmu dwar l-għada b'talla, ġifieri meta ħadd ifhem naħseb jien meta tara xi ħadd jagħmel id-deni. Qiegħed jagħti daqqa ta' siq il-kelb pereżempju. Tajjeb, tista' tibqa' kalm ħaċċanfru. Għaliex għax qed jagħmel id-deni, qed jagħmel ħsara. Aħseb wara Alla meta aħna noffenduh u nikkontradixxu r-rieda tiegħu bid-dnubiet tagħna. Alla huwa mgħaddab kontra l-bniet, imma Ġesu xorob il-kus, xorob it-tazza tal-għadab biex minflok jagħtina it-tazza tas-salvazzjoni. Ġesu ma fittex ebda sollif mit-batija. Imma abbraċċja l-għada b'talla minħabba fina, assorbiħu fih innifsu, biex nifrankaw aħna. Di mhix mewta ordinarja. Mhix mewta ordinarja. Dan huwa l-ħaruf Talla li Ġwann il-Battista minn kmieni ipponta għalih meta ra Ġesu ries għalih li nies qalilhom araw il-ħaruf Talla. Dan hu li neħħi id-dnub tad-dinja. Ġifieri, daw kollha huma min huma, minn kull ġens, minn kull żmien. Daw kollha illi għad ikunu salvati. Se jkunu salvati bih u bih waħdu. U għalhekk issejjaħ is-Salvatur tad-dinja. Il-Samaritani hekk qalulu. Issa nafu illi dan huwa s-Salvatur tad-dinja. Għax il-bniedem ma jistax isalva ħlief bi Kristu Ġesu sidna. Iġorr id-dnub tad-dinja. Jerfa' d-dnub u jġorru l-hemm biex dak id-dnub jixxejjen. Tad-dinja ma jfissirx ovvjament tal-umanità kollha. Il-Bibja ma tgħallimx hekk. Il-Bibja ma tgħallimx universaliżmu illi l-bnedmin kollha se jsalvaw. Tad-dinja meta tanalizza tfisser ta' min jemmen fih, ta' min ħares lejh dik il-fiduċja u jifhem u jirrealizza illi dik il-mewta saret propjament maħabba fih biex aħna nkunu rikonċiljati mal-Alla. Pawlu fl-ittra l-Korintin jgħid l-imħabba ta' Kristu tikkontrollana. Billi konkludejna dan illi wieħed mita għal kulħadd u għalhekk il-koll mietu. U mita għal kulħadd sabiex dawk li jgħixu ma jgħixux aktar għal infushom. Imma dak li miet u reġa' qam. Il-kulħadd skont Pawlu huma dawk li jgħixu għal Kristu, li jsegwuh f'ubbidjenza evanġelika. Vers 35 mbagħad jgħidilna wara li salbuh qasmu lill-biesi tiegħu bejniethom billi xeħtu x-xorti. Qasmu lill-biesi tiegħu bejniethom u salbuh. Tkellimna xi ftit ukoll dwar il-ħruxija ta' dan il-metodu kif kienu jinqatlu n-nies f'dik il-kultura. Mewta agonizzanti, mewta krudila, mewta umiljanti wkoll. Illi il-mislub kien ikun imdendel ma' dan l-arblu tal-injam dejjem fil-post, ikun hemm diversi. U l-injam għal-minduda il-patibulum li jkun ġar mill-post fejn instema l-kas tiegħu. Inqatet is-sentenza kontrih dik ġorra lejn il-Golgota sabiex hemmhekk ikun mwaħħal ma' dawn iż-żewġ injamiet bl-imsimer. Hija mewta jekk xejn umiljanti ħafna ġvera. Id-dinjità tal-bniedem ma naslux, imma kienu jiġru dal-affarijiet u matul l-istorja ġraw ħafna affarijiet li jkexkxuna u jwaħxuna u dik hija waħda minnhom. Illi l-mislub imdendel bejn sema u art
kien iħossa diffiċli biex jieħu n-nifs, imdendelek. L-uġieħ insapportabli. U fil-każ ta' Ġesu kien diġà eżawrit u difatti xmun ċirnew kellu jerfalu il-patibulum sakemm waslu fuq il-Kalvarju. Ġesu is-soltu n-nies imsalba kienu jdumu anke ġranet biex imutu. Jekk inti tkun b'saħħtek ġifieri. Jew aktar minn ġurnata. Fil-każ ta' Ġesu dam imsallab biss 6 sigħat. Mid-9 ta' filgħodu sa 3 ta' warofsinhar. Aktar quddiem se nsuru nafu li mill-ofsinhar sa 3 waqgħet dalma straordinarja fuq il-pajjiż. Dik se naraw aktar quddiem. Calvino jgħid m'hemm ebda tribunal tant magnifiċenti. Dak illum kif inħarsu lejn il-Kalvarju. M'hemm ebda tribunal tant magnifiċenti, ebda tron tant irjali, ebda wirja ta' trionf tant distinta, ebda karru tant elevat mill-lowda li fuqha Kristu għeleb il-mewt u x-xitan. Mewt umiljanti, ma bija Kristu għeleb il-mewt. Dakinhar il-mewt mietet. Meta miet Ġesu il-mewt mietet. Aħseb ftit. Għaliex Pawlu issa seta' jgħidilna li Kristu ġab il-ħajja u l-immortalità permezz tal-Evanġelju. Illi n-nies tiegħu issa jgħixu għal dejjem fil-preżenza tiegħu. Il-predikatur antik mis-seklu 4 f'Kostantinopli, Ġwanni Grisostmu, jgħidilna bis-salib narfu l-gravità tad-dnub u l-eċċellenza tal-mħabba tagħna. Ekku. Għalhekk nitniktu u nifirħu fl-istess ħin meta nħarsu l-Kalvarju. Nitniktu għaliex nirrealizzaw id-dnub tiegħi x'ikkawża lil Ġesu Kristu. Ikkawżalu mewtu. Ma fl-istess ħin hemmhekk għandna l-isbaħ wirja, l-isbaħ esibizzjoni tal-ħniena talla lejna il-bnedmin mhux vera. Imbagħad ir-rakkonti kompli jgħid wara li salbuh qasmu l-biesi tiegħu bejniethom billi xeħtu x-xorti. Interessanti kif Mattew jażel dettall wieħed seta' ir-rakkont tawlu ħafna kemm huma rakkonti pjuttost konċiżi illi bihom ħankunu informati tajjeb. M'għandniex bżonn iżjed. Nafu l-istorikament inkitbu ħafna aktar Vanġeli, tifhem u tmur taqrom u tgħid titwerreġ kultant l-invenzjonijiet li fihom. Però għandna 4 ritratti ta' Ġesu jikkomplementaw il-xulxin, mhumiex qosra, mhumiex twal, huma biżżejjed għalina. Mattew jaqbad dan il-dettall illi s-soldati qasmu l-ħwejjeġ tiegħu bejniethom billi xeħtu x-xorti. Iftakru li Mattew huwa l-evanġelista illi qisu għandu din mhux fissazzjoni imma irid jurina u jikkonvinċina il-patt il-qadim, kull ma ġara fil-patt il-qadim, il-festi, id-dieta tal-lut, il-sakrifiċċji, it-tempju, it-tabernaklu, kull ma ġara il-profeziji, it-tipoloġija, kull ma ġara fl-antik, seħ fi Kristu. U Kristu stess qal li ma ġejġ biex naqret il-liġi u l-profeti ġejġ biex iwattaqhom. Allura, Mattew kull darba għandu dil-formola biex iseħħ dak li ngħat mill-profeta, u mbagħad jikkwota lil xi ħadd mill-profeti. Jew sabiex titwetta il-ħaġa mitkellma mis-sit permezz tal-profeta meta qal ix-xebba titqal u jkollha jben kull darba jurina li dak li ingħad jew dak li sar qabel seħħ f'Ġesu Kristu. U għalhekk aħna fil-Bibja tagħna dejjem Mattew dejjem kien l-ewwel mill-evanġelisti, mhux kombinazzjoni. Il-Knisja għarfet li Mattew jixraqlu jkun l-ewwel għax huwa l-bridge.
U għal-pont li jaqqa dak li ġara qabel ma' Ġesu Kristu. U dak li ġara qabel jagħmel sens minħabba it-twelid l-ħajja l-mewt u r-rixxoxt ta' Ġesu Kristu. Hawnhekk jaqbad dat-dettall qasmu lill-bisi tiegħu bejniethom billi xeħtu x-xorti. Ovvjament, xi ħadd li jkun familjari mal-Bibbja jinduna mill-ewwel li hawnhekk Mattew qiegħed jikkwota Salm 22. Salm 22 huwa wkoll ritratt stupend tal-Kalvarju. Il-ħafna dettalji li fih kull darba ifakruk xi ġralu Ġesu fil-passjoni u l-mewt tiegħu. Huwa salm eċċezzjonali. U f'da salm naqraw jaqsmu ħwejġi bejniethom u għall-libsa tiegħi jitfgħu x-xorti, vers 18. Ara daqsxejn dettall wieħed speċifiku u Mattew isemmih biex jurina illi dan qed jiġri hawnhekk mhux kombinazzjoni li mhux koinċidenza. Li mhix xi ħaġa li ġrat hekk. Imma xi ħaġa illi Alla iddetermina mill-antik, anzi mill-eternità u seħħet propjament fi żmien. Jaqsmu ħwejġ bejniethom. U stin ħajpona f'dal każ jgħid Ġesu tneżza biex ilibbisna bis-sewwa tiegħu. Sofra l-era biex ilibbisna bil-glorja. Xi ħsieb sabiħ. Ġesu tneżza biex ilibbes lilna bil-glorja. Hawnhekk għandna il-sakrifiċċju finali illi anke jixtħinna l-ħarsa tagħna lura għal bidunet tal-istorja umana. Kif il-Bibbja tirrakkonta l-istorja tagħna bnedmin fuq dil-art. Bdiet b'koppja waħda, Adam u Eva. U meta Adam u Eva irribellaw kontra Alla. U Alla tawhom kmandament sempliċi. Għandkom kollox, gawdu, però mill-siġra tan-nofs tiklux. U sfidawh l-Alla. U x'ġaralhom indunaw li kienu għarwenin u stħaw u nħbew. U Alla x'għamel? Alla libbishom għatta l-era tagħhom. U dak huwa proprjament li Ġesu bil-blajb u l-vergonja u l-era li bata fuq is-salib libbes lilna biex inkunu preżentabbli quddiem Alla. Vers 36 imbagħad jgħidilna li wara qasmu lill-biesi tiegħu intasbu bil-qiegħda u għadu qassa tiegħu hemmhekk. Għadu qassa tiegħu. Qassewh ovvjament għax kien xogħolhom, kien il-responsabilità tagħhom li jaraw li la darba Ġesu ta' Nazaret inqata'tu għall-mewt li attwalment imut. Illi jmut. Altrimenti jiġu f'inkwiet u kastig serju. U għassewh ukoll għaliex kultant kien jiġri illi xi ħbieb tal-mislub jippruvaw isalvawh. Imorru bil-lejl pereżempju u jagħmlu dik ir-rescue ġilli tirnexxi, ġilli ma tirnexxix. Da affarijiet li nafuhom mill-istorja. Tajjeb? Għassew ukoll il għaliex rridu joqogħdu attenti kontra xi rvel, il għaliex x'kienet il-kawża l-akkuża tas-sommu saċerdot quddiem Pilatu li qed jgħid dan huwa sultan. U allura huwa rivali ma' Ċesari, qed irid jieħu post Ċesari. Huwa f'kompetizzjoni miegħu. U allura aktar u aktar rridu jaqssu sabiex jaraw li it-teddida tiegħu ma tissarraf f'xejn affattu. Għassew ukoll il għaliex għataw xiex. Hekk kien miktub illi kellu jiġri. Illi jkun hemm nies illi ħarsu lejh jassulu għal darb'oħra Sant 22 vers 17 għax il-klib dawruni. Kotra malefatturi ċirkondawni. Nifduli idejja u saqajja. Not għadmi kollu ħarsu jiċċassaw lejja. Da kollu kien profetizzat u jiena ngħid illi dawn il-profeziji dawn u ħafna aktar dwar ħajja ta' Ġesu ngħid illi il-ktieb li aħna nsejħulu l-Bibbja huwa ktieb mod li jenna minn Alla. Ebda ktieb ieħor ma jikkompeti miegħu. Ebda ktieb ieħor. Tgħidli il-Quran fih ħafna żbalji u li żed żball
illi zgarra tafu x'inhu? Illi jgħid li Ġesu mhux vera miet imma der li miet. Meta mhux biss l-Evanġelisti u Pawlu u kull min kiteb il-Patti Ġdid jgħid li miet attwalment. Imma anke ħafna awturi oħra Latini u Griegi illi jsemmu l-Ġesu illi attwalment miet. Minn hemmhekk biss nindunaw il l-Quran kitbu sempliċi bniedem bl-intelligenza tiegħu. Meta taqra l-Bibja kemm il-darba ħabbret minn qabel x'kellu jiġri. Jgħaddu miet ta' snin, kultant aktar minn 1000 sena, u imbagħad attwalment l-affarijiet iseħħu Ġesu Kristu. Hemmhekk għandna ankra solida għal fiduċja tagħna illi dak li qegħdin naqraw hawnhekk huwa affidabbli, huwa verità. Ironikament, dawn il-bnedmin soldati, assassin l-kbar li kienu hemmhekk fuq il-Golgota, kienu qegħdin jippruvaw jikkontrollaw is-sitwazzjoni, vera? Rridu jaraw li l-rieda tagħhom isseħħ, illi Ġesu jitwarrab min-nofs. Mentri fil-fatt Alla kien qed jaħdem il-fidwa tagħna. Alla kien qed jaħdem il-fidwa tagħna. Pawlu f'waħda mill-ittri tiegħu jgħid li Alla kien fi Kristu jirrikonċilja d-dinja miegħu innifsu. Jirrikonċilja, iħabbeb id-dinja miegħu innifsu. Huma sew raġel moribond fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu u qatt ma ddierhom minn moħħhom illi huma xhieda tas-salvazzjoni tad-dinja. Tas-salvazzjoni tad-dinja. Imbagħad vers 37 jgħidilna li poġġew miktuba l fuq mir-rasu l-imputazzjoni jew ix-xilja l-akkuża kontrih. X'kienet l-akkuża? Dan hu Ġesu s-Sultan tal-Lut. L-Evanġelisti kollha jsemmuha din. Kitqabbilhom flimkien li kiteb Pilatu dan hu Ġesu ta' Nazaret is-Sultan tal-Lut. Dan hu Ġesu ta' Nazaret is-Sultan u kitibha b-3 lingwi. Bl-Aramajk biex jaqrawha n-nies tal-pajjiż. Bil-Latin il-lingwa tal-Imperu u bil-Grek il-lingwa franka bħalma lingwa popolari bħalma għal-Ingliż illum. Pilatu ried jagħmilha mill-aktar ċara illi Ġesu huwa s-Sultan tal-Lut. U għamel hekk biex jiżżuffjetta bil-Lut. Biex jiżżuffjetta bihom. Darba rridu jaqbduh il-Ġesu biex jagħmluh sultan. Illa għaliex ħasbu li kapaċi jitmaħħom b'xejn, jagħtihom il-kumdità, jagħtihom is-sigurtà, Ġesu ħarbilhom. Ma rridx. Meta allura Ġesu għalihom huma pretendew mod imma rrealizzaw Ġesu huwa mod ieħor baddaru kontrih. U Ġesu l-manswed, Ġesu illi ma qamx għad-drittijiet tiegħu, il-baqa' sieket matul il-ġuri tiegħu. Pilatu qalulhom dan huwa s-sultan tagħkom, sultan ngħixu, sultan ma jswiex sold. Għamel hekk biex jiżżuffjetta bihom, biex waqagħhom għaċ-ċajt. Għaliex tgħiduli hekk? Għaliex? Għaliex Pilatu u l-Lut kienu qishom kelb qattus. Pilatu kien ilu gvernatur 7 snin. Meta miet Ġesu. U kien fadallu 3 snin oħra. Però l-karriera politika tiegħu kienet diżastru. Diżastru. Ħlief jiġi fl-inkwiet mal-Lut u l-Lut joħduha kontrih. Għandna ħafna stejjer. Ġosifus kien storiku ludida illi jgħid waħda mill-klaxxjaturi li kellu Pilatu mal-Lut. Illi darba bil-lejl Pilatu ġab f'Ġerusalem standardi militari dak li kienu jgħaddu bihom bil-dana. U kellhom fuqhom xbija ta' ċesri tal-imperatur. Mal-Lut rawhom l-għada filgħodu saru protesti kbar u bdew jakkużaw li daħħal l-idolatrija f'Ġerusalem. Għall-ewwel didhom li ħajqtolhom jekk jibqgħu sejrin hekk. Imma eventwalment kellu jċedi. U allura ħadd isa triex illi hu l-gvernatur kellu jċedi u jneħħihom dik waħda. Darb'oħra ħal flus mit-teżorerija tat-Tempju.
Flus li kienu korban, xi tfisser? Qotja lill-Alla. Imma ħadhom biex jiffinanzja proġett ġdid u jibni akwadott. U l-lut ovvjament tistgħu taħsbu kif ħaduha kontrih għal dan li huma sejħulu sagrileġġ, dan l-irvel u protesti kbar. Pilatu bat soldati imma mhux libsin bl-uniforma tas-soldat u bdew joqtlu n-nies u jfiru n-nies fil-folla. Tistgħu taħsbu x'sar mill-popolarità tiegħu. Kien gvernatur mibgħud mill-lut. Għandna storja oħra dwar meta Pilatu dendel tarki tad-deb b'iskrizzjonijiet li jonoraw lil Ċesari, l-imperatur f'Ġerusalem. Issa, tajbtu tafu il-kwartieri tal-gvernatur kienu propjament f'Ċesarija. Pilatu kien jitla Ġerusalem meta ikun hemm il-festi. Għax tant Ġerusalem kienet tkun maħnuqa bin-nies illi kważi kien hemm bżonn il-preżenza tiegħu hemmhekk. Imma di darba minnhom dendel tat-tarki tad-deb. Illi l-lut tant ħadu għalihom għal darb'oħra b'akkuża ta' idolatrija illi appellaw lil Ċesari f'Ruma u Tiberju l-imperatur dakinhar. Tant kien irrabjata għal Pilatu illi Pilatu kellu jwarrab it-tarki lejn Ċesarija. Għal darb'oħra Pilatu kellu disfatta oħra ma' dawn il-lut. Issa sab iċ-ċans illi pattielhom. Għaliex kiteb dit-tabella danu Ġesu ta' Nażaret is-Sultan tagħkom biex waqqagħhom għaċ-ċajt minn għalih. Ma b'dik l-istess tabella kienet ħanejdu hekk messaġġ għall-inqas għal wieħed mill-ħallelin imsallab madwaru. Il-qra it-tabella danu Ġesu ta' Nażaret is-Sultan tal-Lut. U darfu għallu mulej Ġesu ftakar fija meta tiġi fis-saltna tiegħek. Iġi dak li għamel Pilatu b'rivalità u pika mal-Lut Alla nqeda bih biex wassal lil ħalliel għas-salvazzjoni. Pawlu jgħid il-messaġġ tas-salib huwa blu għan-nies li qed jintilfu. Tajjeb għalina li regolarment u kontinwament nitpaxxew u nitaxqu bl-esagerazzjoni tal-imħabba tal-għalina. Illi tagħna l-istess ibnu ma franka jgħidux ma ta' ħalina l-koll biex miegħu jagħtina b'xejn ħwejġ kollha. Ma xorta waħda l-messaġġ tas-salib huwa blu għal nies li qed jintilfu. Iżda għalina li qed inkunu salvati x'inhu? L-qawwa t'Alla. Il-qawwa t'Alla li deret f'xenarju mill-aktar dajjef. Il-qawwa t'Alla tidher f'raġel mislub. Raġel mislub. Illi skont Pilatu ironikament huwa sultan. U aħna ngħidu mhux biss sultan tal-Lut, sultan ta' Slaten u sultan ta' kulħadd. Tafu xi ħaġa ħanejdilkom. Ġesu ma qed jikkontesta ebda elezzjoni. Forsi f'Malta darba ħajkun elezzjoni u dak il-ġilied u dik il-pik ma ħajkun fil-gvern. Ġesu mu ħajkontesta ebda elezzjoni. U għad diġà sultan. Min issa. Tagħmel x'tagħmel u diġà s-sultan tista' tikkritika kemm trid, tinjorah, tagħtih darek. Ġesu kien u jibqa' s-sultan. Il-kwistjoni kollha hi tarfux jew le. Tarfux għall-barka tiegħek. Pietru għarfu meta qallu inti l-Kristu bin Alla l-ħaj. U Pietru qallu Ġesu qallu imbierek int xmum barġona. Imbierek int. Il-bniedem ferħan, il-bniedem li sab l-iskop u s-sinifikat ta' ħajtu huwa meta jaraf minu dan li mwielet minn verġni. Minu dan li mexa fostna, mexa fuq il-baħar, li tema l-eluf ta' nies, li fejjaq l-omja, minu għadan. Minu għadan imdendel fuq salib. U għas-salvatur tiegħi. U għas-salvatur ta' daw kollha illi jarfu is-sinifikat meravigliuż
ta' dan l-avveniment. Xi ħadd qal xejn huwa importanti. Xejn huwa aktar importanti minn hekk. Il-messaġġ dwar is-sakrifiċċju ta' Ġesu huwa t-tama ta' kull Kristjan, huwa l-konfidenza ta' kull Kristjan. X'konfidenza jista' jkolli jiena li nidher quddiem Alla u Alla jilqani? Bis-salib biss. Huwa l-assigurazzjoni ta' kull Kristjan. Tul l-eternità se jibqgħu jimmeraviljaw bil-ħidma ta' Kristu. Alla bniedem li sofra minn flokna l-midinbin. Alla bniedem illi sofra meħabba fina l-midinbin. Kultant tisma' min jgħid fejn hu Alla b'daqshekk sofferenzi? Alla li ħalaqna sofra l-aktar. Alla li ħalaqna sofra l-aktar. U sofra minħabba fina. Hemm hija s-simpatija vera. Hemm hija l-modrija vera, hemm hija l-kumpassjoni vera. U boloħ inkunu jekk nibqgħu mexxin fit-triqtna bħalli kieku ma ġara xejn. A.W. Tozer, awtur, Kristjan, predikatur tajjeb, jgħidlek is-salvazzjoni nxtrat mhux bil-pont ta' Ġesu, imma bl-idejn minfudin bl-imsiemer. Mhux bis-saħħa tal-muskoli, imma bis-supremazija tal-imħabba. Mhux bil-vendetta, iżda bil-maħfra. Mhux bil-forza, iżda bis-sakrifiċċju. Ġesu Kristu sidna ċeda sabiex jirbaħna. Eret l-dewwa tiegħu billi miet għalihom. Għeleb il-mewt billi permetta l-mewt teleb lilu. Meta Ġesu miet fuq is-salib, il-mewt għelibha, ikkonkwista, rebaħa. U int kif ħadd tirbaħ il-mewt? Mod wieħed biss. Tirbaħa bih, miegħu u fih. Amen.